Matul ix-xahar ta' Lulju se jkunu qegħdin jittellaw il-Malta International Arts Festival u l-Malta Jazz Festival, żewġ festivals li se jagħtu pjaċir lil dawk kollha li għandhom għal qalbhom il-mużika u l-kultura. Dan tħabbar waqt konferenza ġewwa lukanda ewlenija fil-Furjana fejn il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Annabel Stivala, stqarret li l-għan prinċipali ta' dawn iż-żewġ avvenimenti huwa li joħroġ iżjed it-talent lokali. Stivala spjegatilna ftit dak li se jkun qiegħed jinvolvi il-Malta International Arts Festival. Għanna il-MAD, Music and Dance, għanna għada illi ħajibda il-festival bih li huwa Chamber Orchestra b'kollaborazzjoni mal-Malta Philharmonic Orchestra. Għanna wkoll xi ħaġa interessanti immens li hija mużiċist il-hurdy-gurdy, huwa strument daqsxejn partikolari, u għandna wkoll proġett interessanti ħafna minn li huma l-Barcelona Guitar Trio. Stivala stqarret ukoll li f'dan il-festival se naraw ukoll artisti barranin jaqsmu t-talent tagħhom mal-Maltin. Iċ-chairman ta' Festivals Malta stqar li minkejja l-pandemija il-ħidma ta' Festivals Malta baqgħet għaddejja u mhix se tieqaf. Għandna il-Malta International Arts Festival għas-sajf u il-Jazz Festival għas-sajf u kellna mużika u nista' nantiċipa wkoll. Il-mużika ġibi xieqba. Fil-fatt l-istorja se tkompli u mużika t-tieni edizzjoni se tixxandar ukoll fil-xahar ta' Marzu s-sena d-dieħla. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Kultura José Herrera tenna li l-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla soda għall-artisti lokali.